Meta t-tlieta filgħaxija l-Parlament kompla jiddiskuti l-emendi għall-att dwar il-Kunsilli Lokali, spikkat ir-risposta tal-Whip Laburista Godfrey Farrugia lill-Whip Nazzjonalista David Agius. Għal aktar minn darba tul id-diskors tiegħu, David Agius ta' l-impressjoni li Godfrey Farrugia huwa kontra l-bidla proposta mill-Gvern biex l-elezzjonijiet lokali jitmexxew mill-2017 għall-2019. B'hekk jibdew isiru kull 5 snin. Iżda Godfrey Farrugia ddikjara bl-aktar morċar li hu jaqbel mal-emendi fil-liġi kif imresqa mill-Gvern. Farrugia spjega kif it-terminu ta' żmien tal-Kunsilli Lokali f'bosta pajjiżi Ewropej huwa ta' madwar 4 jew 5 snin. Fisser kif il-Gvern għandu fiduċja fil-Kunsilli Lokali u l-emenda biex titwali l-leġiżlatura ma tmurx kontra l-prinċipju tad-demokrazija. Intant il-Partit Nazzjonalista ddikjara permezz tal-kelliema tiegħu fil-Parlament li huwa kontra din il-proposta.